Pam namlu kull ġimma għanna komitu riħuħuġ di d-din il-ġimma. Fil-fatt għanna maħna l-Miguel Enriquez. Miguel, għajden naftit inti, jem bħala sim racing, u għek xnaħm, diġa ta' meċa ħagġa? Bħala sim racing li naqra namel, għamilt l-ewel t-ġrija kombinazzjoni ma' l-World Pro Racing stess, u minnem bdejt nipprattika u intejjeb l-skills kollu li għandi bżonna sim racing. Tajja, fil-fatt narawk ċejt armat bil-flok ta' tim stess. Mela, illum ħansuqu ġewwa Toban mu bil-McLaren bħala trakka u bħala karozza. Għandek esperjenza bihom? Karozza hija kumbinazzjoni wkoll kont użajta kienet l-ewwel telli qabija. Trakka qatt ma pruvajta ma les biex nara x'ħin jiet inkun nista' nagħmel fuqha. Tajjeb, nawgurawlek. Grazzi.
Miguel, nafsiet kif morna hemmhekk. Mhux ħażin. Trekk kienet sabiħa, karozza wkoll. Mal-logħ baħt kaptu tat-trekk. Ħinijiet naħseb mort tajb kumparat mal-grupp. Nistennew naraw x'ħinijiet jagħmlu l-gruppi l-oħrajn. Tajjeb ħafna Miguel, aħna nawgurawlek ovvjament naraw daqsxejn waħda riżultat x'se jkun aktar il-qudiem. Grazzi.